Iż-żieda f'dawn il-ħlasijiet ħabtet fl-istess ħin li t-taxpayers se jkollhom iħallsu kumpens għan-nuqqas ta' pjanar ta' triq biżazza minn barra li ġew sagrifikati aktar minn 60 post ta' parkeġġ. Joseph Samut qal li meta wieħed iħares lejn dawn iż-żidiet 6 minn tariffi li żdiedu qulew bejn 30 u 67%. Iż-żewġ kategoriji l-oħra qulew bejn 14 u 17%. Il-kelliem laburista saħaq li bejn l-2004 u s-sena l-oħra l-ispejjeż żdiedu b-16% u l-pagi żdiedu biss b-14%. Minħabba f'hekk qal Joe Samut, iż-żidiet mhumiex ġustifikati. Intant skont statistika pubblikata minn Transport Malta l-bira stess jirriżulta li mal-173,000 persuna matul is-sena li għaddiet għamlu użu mis-servizzi illi fuqhom qulew it-tariffi. Fuq din il-bażi jekk fit 12-il xahar li ġejjin jagħmlu użu minn dawn is-servizzi l-istess ammont ta' nies, iż-żieda totali fil-piż taż-żieda ta' dawn is-servizzi tkun ta' 1,300,000 euro.